Ninsab fil-pjazza storika ta' Navona hawnhekk f'Ruma fejn għal tul dawn l-aħħar snin din il-pjazza tkun mimlija ħajja f'dawn iż-żminijiet tal-miliet minħabba il-villaġġ tal-miliet li jkun miżgħud bit-turisti iżda anke ħafna Taljani. Naraw ukoll ħafna la Befana li tiġi ċelebrata fil-lejl tal-5 ta' Jannar. Ħankellmu xi nies ħalli naraw l-ispirtu hawnhekk tal-miliet fi pjazza Navona li hija imballata bin-nies. Ottime feste. Żmien sabiħ, ġejjin minn Kalabria, maħniex Rumani. Pjazza Navona mlibsa tal-miliet sabiħa u l-villaġġi tal-miliet vera sbieħ. Came one time before in 2022, but yeah, here to be with friends and enjoy. Yeah. Una riunione di famiglia. Aħna għalina din taqadna mal-familja u aħna d-dar ingawduha il-festa bħal kull sena. Aħna kattoliċi u aħna nemnu. Il-bejja fil-villaġġ tal-miliet huma artiġjani li ilhom fin-negozju għal 20 ta' snin bisnajja tintiret minn ġenerazzjoni għal oħra. Sibna xogħol imnaqqax fl-injam u l-aktar popolari la Befana, is-seħħara li tqassam ir-rigali fil-lejl tal-5 ta' Jannar lit-tfal u li tkeċċi l-inkwiet. Sì, questo facciamo. Namlu kollox bl-idejn għax aħna artiġjani u għandna wkoll il-laboratorju tagħna. Mi fa molto piacere lavorare. Għalija huwa ta' onur li naħdem hawn għaliex nara tbissima ta' dawk li jixtru l-prodotti tagħna u dik tagħtini l-ferħ. Fi pjazza Navona tispikka l-funtana tal-4 xmajjar iddisinjata minn Gian Lorenzo Bernini. Fil-pjazza f'dawn il-jiem in-nies ħallu warahom id-diffikultajiet tal-ħajja u forsi lejja wara ġurnata xogħol u għal ftit ħin igawdu ftit serenità, ikel tajjeb u ħin ta' kwalità mal-familja u n-nies tal-qalb.